Il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek awtorizzat il-beħ ta' appartament fir-Rabat li ma' appartamenti jinsabu fiċ-ċentru ta' investigazzjoni dwar korruzzjoni minn ex uffiċjal tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada Edward Caruana. Il-Maġistrat Frendo de Mek awtorizzat dan il-beħ bil-kundizzjoni li l-flus li jidħlu minn dan il-beħ imorru f'kont indikat mill-qorti li fih ikun applikat li friżar impost mill-qorti fuq l-assi ta' Edward Caruana. F'każ taħtija, Edward Caruana jkun irid irott lura l-flus u l-proprjetà kollha miksuba b'korruzzjoni lill-Istat. Edward Caruana ta' 58 sena mir-Rabat u li kien kanvażer qrib ħafna tal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo kien akkużat b'korruzzjoni ta' mijiet ta' eluf ta' euro f'fondi pubbliċi u kien tressaq il-qorti akkużat aktar minn sena wara minn meta kien sospiż mix-xogħol tiegħu bħala manager tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada. Mill-perjodu li kien sospiż sakemm tressaq quddiem il-qorti, Caruana kien laħaq trasferiċċa żewġ appartamenti fuq Uliedu kif ukoll bih ieħor għal prezz ta' 170,000 euro. Il-każ ta' Edward Caruana li kellu paga li taqbes il-50,000 euro mal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada kien inkixef wara li allegatament kien talab kontrattura awċi somma ta' 30,000 euro biex ikun jista' jassiguralu li jagħmel xogħol fis-Sixth Form ta' Għawdex. Dan il-każ kien wassal ukoll biex irriżenja l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Filip Rizzo li ta' lill-Pulizija evidenza li kienet turi l-aġir ta' Caruana. Filip Rizzo kien akkuża lill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li kien għamel ġimgħat jipprova jipperswadih ma jagħmilx rapport lill-Pulizija kontra Edward Caruana.